Il-housing ukoll qed jerġa' jkun ta' priorità permezz ta' miżuri fil-budget u b'aktar djar allokati s-sena d-dieħla taħt l-iskema Nikru biex nassistu, li biha l-Gvern se jalloka postijiet lil kważi 700 familja. Għas-sena d-dieħla wkoll se tiġi estiża l-iskema Equity Sharing. B'din l-iskema l-Gvern jgħin billi jidħol sa massimu ta' 50% tal-proprjetà għal dawk bidħul baxx u medju li jgħoddu 40 sena jew aktar. Mis-sena li ġejja din il-miżura se tiġi estiża u tot għal dawk minn 30 sena il fuq. Apparti minn hekk il-Gvern se jnaqqas ir-rata ta' taxxa bin-nofs fuq il-beħ jew xiri tal-proprjetà sal-ewwel 200,000 euro li tkun ġiet mikrija għal mhux inqas minn 10 snin b'rati affordabbli għall-użu ta' residenza primarja. Is-sena dieħla wkoll mistenni jibda jaħdem l-ewwel programm ta' akkomodazzjoni interġenerazzjonali f'pajjiżna li se jakkomoda 80 resident, anzjani u żgħażagħ. Intant il-Gvern reġa' wera bil-fatt l-impenn u l-qalb tħabbat lejn il-persuni b'diżabilità. L-għotja għall-ġenituri ta' persuni b'diżabilità severa se tiżdied bi 300 euro. Sa issa 450 ġenitur ħadu din l-għotja. L-allowance għal tfal b'diżabilità li jirċevuha mal-1700 familja se tiżdied b'5 euro fil-ġimgħa b'nefqa tal-Gvern ta' €500,000 euro. L-allowance issa se tlaħħaq l-1560 euro fis-sena biex bekk fuq medda ta' 8 snin iż-żieda fl-allowance ta' tfal b'diżabilità se tlaħħaq rib 700 euro fis-sena. Bil-budget tas-sena d-dieħla wkoll kull għajnuna li se jibda jagħti l-Gvern għal dawk b'diżabilità severa se jitneħħew it-testijiet kollha marbuta mal-benefiċċju. Preżentament l-għajnuna tingħata fuq 3 livelli huwa biss livell wieħed fejn hemm persuni ħilsa mit-test. Intant waħda mill-prijoritajiet tal-persuni b'diżabilità hija l-indipendenza f'ħajjithom. Għal dan il-għan se tinxtara vettura apposta biex persuni b'diżabilità jieħdu lezzjonijiet ta' sewqan biha. Fl-iskejjel se jkun hemm iżjed minn dawk imsejħa bħala Autism Units u investiment f'Magni Braille biex jissaħħaħ it-tagħlim multisensorjali. Se jsir ukoll xogħol biex servizzi li jingħataw lill-studenti b'diżabilità fil-primarja u fis-sekondarja jingħataw ukoll f'livell post-sekondarju.